naf kemmi jebsa illi tkun f'dik is-sitwazzjoni, ma tista' qatta tiegħek. In-nies ħajħarsu lejk. You're weird, m'hemmx kelma oħra. Li nagħmililek l-operation. U dak kien it-tlieta. Għatlu, meta? Għalli l-ħadd titkun Turkija. Għatlu ġejja. Inni ma nisbaħx għalli xi tliet ġimgħat għandi abjad li ma nafx kemm. Għatlu biex miet. Għalli laqtiet u sajjetta waqt li kienet jilab ma' tifel ieħor u mietu tnejn. Ma stajtx nemmen li jien kelli nibatlu l-flus għal-funeral ta' u nara l-iktar baby tal-biża li qatrajt f'ħajti. Meta ngħidlek kien skanetru dat-tifel. Fl-aħħar, ippreżentat il-Eurovision. Fl-aħħar. Brava, u kon vera brava. Oh, thank you. Imma ħanejlek, di vera tad-daħ. Angie Laus, il-mistiedna li jmiss fuq Kellimni, minn nhar it-tnejn li ġej. Segwi mit-8.